Debbie Xkembri. Debbie kienet mara determinata u kienet tgħix u tiġġiela ta' drittijiet ta' dawk in-nies li għandhom bżonnijiet differenti. Debbie hija persuna li kont tara kullimkien. Jiġifieri minn Paċeville sa kullimkien. Jiena neqpa' niftakarha dejja bħala ħabiba u neqpa' niftakarha ħafna bħala attivista fis-settur. Ma kien jaqtala qalba xejn. Jiena għalhekk mutura ma kienet tieqaf qatt anki biċ-ċirkostanzi tagħha, ma kienet tieqaf qatt. Iġġielda ta' drittijiet tagħha u inti waqt li qed tiġġieled ta' drittijiet tiegħek, iġġielda ta' drittijiet ta' ħaddieħor fl-istess ħin. Għalija il-Debbie nara bħala legacy fis-settur tad-diżabilità. U ftit hawn nies attivisti li huma persuni b'diżabilità bis-saħħa li kienet toħroġ biha Debbie. F'April li għadda, Debbie tħallina. Debbie kienet tgħix fil-komunità bis-saħħa tad-Dar tal-Providenza, ġifieri f'dara kwarel mal-kollegi tagħha. Li tgħix fil-komunità huwa plass għall-persuna. Għall-persuna mhux b'diżabilità biss, għall-persuni kollha. Aħna maħluqin biex ngħixu ma' xulxin. Grazzi Debbie, ix-xogħol li għamilt se jibqa' ħaj fostna. Ma jkunux in-nies bil-opportunità Dar tal-Providenza li jagħtu. Kieku Dar tal-Providenza ma x'fejda illum.